L-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li saret f'pajjiżna f'Mejju li għadda swiet 4,217,895 euro. Dan it-tarif taħ fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat għal-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Chris Said. L-ikbar spiża kienet dik ta' 1,300,000 euro li marret bħala ħlas lil ħaddiema temporanji li ħadmu fuq il-proċess elettorali. Din l-ispiża kienet imbagħad segwita minn dik ta' 1,185,000 euro li marru għal-ħlas tal-assistenti kummissjonari. Kważi 600,000 euro marru għal servizzi kontrattwali fosthom dawk marbuta mal-bini u l-apparat, fil-waqt li l-fuq minn 361,000 euro marru għal servizzi tuffiċċju bħal gazzetta tal-Gvern u kirjiet. Kważi 30,000 euro marru għal servizzi ta' informazzjoni. L-ispiża trasport lokali swiet il-fuq minn 363,000 euro. L-elezzjoni tal-Parlament Ewropew hija waħda mill-iktar proċessi demokratiċi kbar fid-dinja, dan minħabba numru kbir ta' persuni eligibbli għal vot, għalkemm ħafna drabi titqis bħala sekondarja minħabba nuqqas ta' interess f'ċerti pajjiżi. F'pajjiżna l-voti midfuqa u validi f'din l-elezzjoni kienu jammontaw għal 73% tal-voti reġistrati, ċifra li jinqas minn tal-elezzjoni ġenerali iżda ferm iktar minn kemm ivvutaw persuni f'pajjiżi oħra. Mill-2019 huwa maħsub li mal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew jibdew isiru wkoll elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali madwar il-pajjiż kollu.